żgħar tista' tgħid konna tfal, imma kont nemmen li mħabbti miżbal. Naħseb veru li kont ħobbni tassew u mhux faċli wara snin li għaddew tibqa' tħoss ġo qalbek dak it-tferfir li l-maġiri flok imdardak fil-bir. Konna ngħidu li mdawra bil-ġid, illum ta' xejn ma fadlilna bdejt. Forsa x'jindara l-istess soġġett, kull jum ħdejja tqum terġa' tinteer. Kemm fis-sew u fil-ħażin, kemm fis-saħħa u kemm fil-mart, li nkun tiegħek tul is-snin sakemm ħajjadni fuq din l-art. Kont min għalija taf x'għeddejt, iż-żmien għadda u indunajt, reġa' bdilek u lili bdilt u nqsat meta ammettejt li għamilt. Konna nafu l-tija tagħna it-tnejn, m'għadniex komdi sikta ma ngħidu xejn. Dan iskit imweġġa sar storbju sew, ifakkarna vojt li hemm bżonn nimlew. Ippruvajt naħfet nibda mill-ġdid u naħliflek jien minn qalbi nrid. Imma meta nħares trid f'għajnejk jien nistħajjel li la flok li ħdejt. Għalkemm ngħidlek li l-weġa għaddiet, għadni mfarka mill-dal-ħsibiet. Kemm lejlek jgħaddi u lili ma tħobbnix, jekk tħobbni min jaf magħha jekk tqabbilniex. Kemm fis-sew u fil-ħażin, kemm fis-saħħa u kemm fil-mart, li nkun tiegħek tul is-snin sakemm ħajjaqadni fuq din l-art. Iż-żmien għadda u indunajt, midju fija tiegħek żgħajt. Meta bdiltni ippruvajt lilek naħfet xtaqt li stajt. Mhux inti biss li minna giddieb, għax jien miegħek ma sqarrejtx dal-ħsieb illi għadni mweġġa jien ma nsemmix biex dil-ġarra mxelfa jien ma nurix. Nixtieq nerġa' nafda u ma nibżax kif se ngħaddi ħajti hekk ma narax. Ir-rabja nsikket jien qatt ma stajt, jekk xi darba nitlaq għal